Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela mhux biss qiegħed jitlef il-fiduċja tal-poplu, iżda qar minn hekk qiegħed jitlef il-fiduċja ta' dawk ta' madwaru deputati Laburisti li tlieta stempħu konfużi wara dak li seħħ matul il-jum ta' qabel. B'sorsi qrib il-ġurnal In-Nazzjoni jindikaw li filwaqt li Abela l darb'oħra it-tanta jgħaddi r-romblu minn fuq id-deputati waqt il-laqgħa tal-grupp parlamentari posta kienu dawk li saqsuh min qiegħed jagħtih il-pariri illi kontinwament qed idaħħluh fil-ħajt. Waqt il-laqgħa li seħħet b'urġenza d-deputati spiċċaw qalulu illi lilhom qed jibatu minħabtu wiċċhom mal-ġurnalisti u mal-poplu jimbuttaw in-narrativa tiegħu sabiex wara ikollhom jibilgħu kliemhom għaliex jerġa' jdurlu. U dan qed ikompli jkabbar il-frustrazzjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Kollox jindika illi Abela qed jimxi fuq il-pariri tal-kitchen cabinet personali tiegħu. Fosthom Ryan Spanjol, illi hu s-segretarju tal-Kabinet, Alejandro Balzan, konsulent tal-Policy fiħdan Kastilja, u anki ta' George Abela innifsu. Bosta fiħdan il-Partit Laburista saħqu li jekk l-allegazzjonijiet li qed jagħmlu l-avukat Jason Azzopardi u l-awtur Mark Camilleri huma minnhom, ċoe li dik ta' tnej kienet gidba sfaċċata u li mhux vera li l-Maġistrat Marcin Farrugia talbet estensjoni ta' żmien tal-inkjesta b'rabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija. Allura, Abela u l-Ministri Jonathan Attard u Stefan Zrinzo Azzopardi mhux biss gidbu lill-poplu, lill-ġurnalisti u lill-familja taż-żagħżugħ imma anke lid-deputati Laburisti infushom. Deputati li huma urtati għall-aħħar bl-atteġġament ta' Robert Abela li jibqa' jistina rasu kontinwament sakemm fl-aħħar saħansitra jispiċċaw joħorġu kontrih kemm l-eks Ministru President Emeritu Marie-Louise Colero Preca kif ukoll l-eks mexxej Laburista u eks Prim Ministru Joseph Muscat. Deputati tal-Labor tkellmu wkoll ma' Times of Malta fejn spjegaw kif qed jiġbaw bit-tmexxija ta' Abela għalkemm ħadd ma huwa lest joħodlu postu għalissa. Huma ddeskrivew lill-Prim Ministru bħala politiku illi kostantement jagħmel gaff wara l-oħra tant il qed jitlef is-sosten tal-Laburisti ġenwini. U spjegaw ukoll kif internament Abela qed jispiċċa iżolat minkejja illi ħadd ma jrid jisfidaha l-leadership qabel ma jgħaddu l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. It-Times tistqarr illi Robert Abela tilef kull kredibilità li kellu u qed jitlef il-fiduċja tad-deputati Laburisti deskritt bħala persuna maqtuha għal kollox mir-realtà. Bl-aħħar diżastru jkun propju dak ta' tnejn filgħaxija meta għamel U-turn kbira wara 7 xhur isabbat saqajh kontra l-inkjesta pubblika. L-istess sorsi spjegaw li l-poplu ma jistax jirrelata ma' Abela minħabba l-ħajja ta' senjur illi għajx b'karizma qar milli kellu Alfred Sanz fit-tmexxija tiegħu. Fost dawk li qed jissemmaw li jistgħu jisfidaw lil Abela hemm il-Ministri Miriam Dalli, Clyde Caruana u Silvio Xkembri flimkien mad-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef.